ir reformi kolla li wettaqna għadna rridu n-wetqu u ma kolla favuri s-sewa u għalġit komuni. Dan kien il messaġġ ewlini tal prim ministru meċċej tal-Partijt Laburista Roberta Bela f'kollegament telefoniku fuq il-program Paperscan Scan il-ħat fil-ħodu fejn tkellem dwar numru ta' bidlit li għvern Laburista wetta sadin il-ġemastess. Il-Prim Ministru Roberta Bella spiega li numru ta' xurilu dan il-gvern ta' impenċar għas-settur tal-kostruzzjoni u sema' dak li l-poplu qal bocċar li jrid standards konkreti f'dan is-settur. Dr. Bela tenna li l ilu dan is-settur il kien jahdem minar għafas ta' regolamentazzjoni u kien għalek li dan il-gvern tellaq proċest ta' riformi biex din il-ġimgħa raw l-introduzzjoni ta' servizz minar ħlas, ċittadini li jitolbu għajnuna professjonali ta' avukati u periti għal dawk milquta mis-settur tal-kostruzzjoni u jieħtieġu jħarsu id-drittijiet tagħhom. Fil-fat il-Prem-ministru ħabbar li mill ħarijem kemilu li ġi introdod dan il-serviz wara dak tal-helpline wieħed li ta' tminja diġa daħlu diversi tal-bit li qed evalwati. Biex inti tkun attrezzat bħala ċittadin bl-istess blistess livell ta' professjonalità, mingħajr ma tħallas biex tkun tista' tipproteġi l il tiegħek u tiegħek. U allura kolunkwa situazzjoni ta' fejn dak li jkun jaqta' qalbu dik illum indirizzajni introduzzjoni ta', dan is serviz l effettività tijaw, ġiħana tijaħbar ċkejkna, fl-ewel jumen minn minn duġi imnidi dan is serviz kellek 20 talba biex persuni li huma effettwati bxolijiet ta' kostruzzjoni jirċievu dawn is servizzi professjonali minn arflas. il prim ministru tenna li bil-kontra ta' opposizjoni nazjonalista dan il-gvern jisma l nies u jimplementa riformi li huma meħtieġa. Sadan it-tant il-Prem-ministru Robert Abela semma u riforma oħra li daħlet fis-seħ propju mill-lub, fejn l autorità ta' djar ina ta' saħħa biex t tinforza. in-forza. Spiega li f sfortunatament nas fortunatament kellna situazzjoni li persuna i appartament ta' zewċ tikma tas sodda u tikriħa għal 12 jew erba il-ruħ. Il-Prem-ministru tenna li dan mu ix u dan il-gvern mux sejkun et jittollera dan it-tip ta' abus. Kellna dan il-fenomenu -fen So, crowding indirizzajnijħ bil-qafas ta' regolamenti iktar u iktar b'qafas ta' nforzar u għallu remme għal buħra illi b'dill inizjattiva li ħadna senatu dejem aktar vuċi b'saxħita li ċittadin onest fil-wat li nħol l-bilanċ l-importanza ta' s-suq tal-kera ġawa pajizna izda li dak is suq ikun sostenibli u ikun sostenibli bis jek jirrispetta id-drittijiet tada li un patati. Dr. Abela rifera u koll għal-reforma oħra li t-derċ iżda izda sinifikanti għannis. Għaw n-rimarka kif għvern bruħ soċjali ma jriċ salan as persuna wahda. U l-bidla fuq l-assessja rigoru sal benefici ta' d-dizabilta, se fisser li persuni b-dizabiltajiet moħbija jieġu indirizzati l eħtiġijiet ta' homu koll. Ġust ma kull għandu dan il-kondizjonijiet biex naturalment ikun jista l lajnuna illi tkun ħabbu. Walek, illi ktejt li xifisser il-partit laburista, għen għalb b ħabbat soċjalment illi jindirizza dawn il-realtajiet li jindirizza il-governanza tajba u koll nkunu sodi kontra l-attakki insensati u inġusti ma li fl-axar minn l-axar un l-attakki tal-għaljom ma politika ma t l-attakki t-sisser kemminti kapaċi ta' għamel ġita n afas ta' governanza tajba.